Kif żvela sit netnews.com.mt, il-Prim Ministru Robert Abela ħalla Malta żjara qasira fil-gżira Franċiża ta' Korsika fejn hemmhekk qed jieħu sehem fil-Euromed 7. Il-Prim Ministru ħalla Malta b'ġett privat għall-ħabta ta' satejn ta' wara nofsinhar u flimkien miegħu kien hemm 8 persuni. Robert Abela kien mistenni jtir lura lejn pajjiżna aktar tard filgħaxija. Is-summit tal-Euromed 7 qed illaqa' flimkien lil Franza, l-Italja, Spanja, l-Portugal, il-Greċja, Ċipru u Malta. Din il-laqa' f'Korsika li saret ftit tal-jinbis qabel is-summit Ewropew qed tifoka fuq is-sitwazzjoni fit-Turkija. Il-President Franċiż Emmanuel Macron ilu żmien twil li appoġġja lil Greċja u lil Ċipru fil-kwistjonijiet mat-Turkija, sitwazzjoni li qed teskala aktar u aktar issa li qed jiġu nnotati diversi bastimenti torok jimmanuvraw fil-Mediterran. Dan kompla kabbar it-tħassib li jista' jfaqqa' konflitt b'mod imminenti. Macron irid l-appoġġ ta' sħabu fil-Mediterran sabiex ikollu pożizzjoni aktar b'saħħitha meta fl-24 ta' Settembru jitlaqa il-Kunsill Ewropew. Sa issa għadha mhix magħrufa l-pożizzjoni li ħa l-Prim Ministru Malti f'dan ir-rigward.